L-Unjoni Ewropea hija assoċjata ma' standards għolin u għalhekk li ċ-ċiklisti jistennew li l-korsijiet tar-roti, speċjalment dawk fit-toroq iffinanzjati mill-Unjoni Ewropea, huma ta' standard u jipprovdu rotta ta' sikurezza l-istess ċiklisti. Rajna biżżejjed imwiet fit-toroq tagħna u għalhekk li staqsejt lill-Kummissjoni Ewropea jekk hux qed tiġi ppjanata reviżjoni ta' obbligi eżistenti għal korsi tar-roti fi proġetti ffinanzjati mill-Unjoni Ewropea biex jiġi żgurat li toroq mibnija permezz tal-fondi tal-Unjoni Ewropea ikollhom infrastruttura adekwata taċ-ċikliżmu biex jiggarantixxu s-sikurezza fit-toroq għaċ-ċiklisti. Il-membru parlamentari Ewropew Francis ZAMMIT DIMECH għamel dawn ir-rimarki waqt sessjoni live fuq Facebook ma' numru ta' ċiklisti fi triq il-kosta, proġetti ffinanzjat mill-Unjoni Ewropea. ZAMMIT DIMECH qal li matul dawn l-aħħar jiem kellu laqat mal-Bicycle Advocacy Group u ċiklisti oħra li spjegaw li n-numru ta' kawżalitajiet ta' ċiklisti f'Malta qed jiżdied. Skont il-grupp it-toroq infassla ħażin qegħdin ipoġġu ċ-ċiklisti fil-periklu. F'każ riċenti, ċiklist inqatel fi triq ġdida mibnija permezz tal-fondi tal-Unjoni Ewropea. Dan wassal biex tqajjem tħassib li l-infrastruttura taċ-ċikliżmu fi proġetti ġodda ffinanzjati mill-Unjoni Ewropea qed tinżamm f'minimu assoluta biss biex tissodisfa l-obbligi iżda naqset milli tassew tipprovdi triq sikura ċ-ċiklisti. ZAMMIT DIMECH bat mistoqsija l-Kummissjoni Ewropea biex tressaq it-tħassib taċ-ċiklisti. ZAMMIT DIMECH qal li diversi ċiklisti tkellmu dwar nuqqas ta' kuxjenza dwar is-sikurezza taċ-ċiklisti fit-toroq. Għal din ir-raġuni ZAMMIT DIMECH nieda kampanja ta' kuxjenza dwar iċ-ċikliżmu fejn iċ-ċiklisti se jkunu mħeġġa biex itellaw ritratt fuq Facebook bir-rota tagħhom u jinkludu l-hashtag #RespectCyclist. Ta' dan, il-parteċipanti se jirċievu ġakketta ta' viżibilità għolja u ċinga relatata. ZAMMIT DIMECH qal li anki jekk iċ-ċiklisti ġew mwiegħda strateġija nazzjonali dwar iċ-ċikliżmu u infurmat li sal-lum ma kien hemm l-ebda żviluppi. Huwa talab lill-Gvern biex jippreżenta strateġija nazzjonali dwar iċ-ċikliżmu mingħajr aktar dewmien. Huwa qal ukoll li ċ-ċiklisti kellhom jiġu konsultati kif dovut qabel ma ġew ippjanati l-proġetti u li kellha tittieħed azzjoni korretta li tirrifletti l-proposti taċ-ċiklisti.